Il-filosofu Descartes kien qal li persuna hi dak li hi mill-fatt li kapaċi taħseb. Fuq l-istess bażi l-iskop ta' Creolabs f'Malta huwa li persuna tiddefinixxi lilha nfisha għax kapaċi toħloq xi ħaġa. Id-direttur kreattiv Joseph Woods spjega kif l-iskop ta' Creolabs jirrikjedi biss spazju fiżiku. Fej inġibu n-nies, nittrejnjawhom bil-ħsieb kreattiv u mbagħad ngħinhom jiġġeneratjaw idejat. Fej qabel kif taf illum l-iskola kemm nitgħallem il-physics u l-chemistry, l-ewwel nitgħallem il-physics u chemistry ġew klassi. U mbagħad immur fil-laboratorju biex nagħmel l-esperimenti. Dan huwa ħaġa waħda, klassi u laboratorju at the same time. Woods spjega li tip ta' soċjetà li mexxin leha hija ffokata fuq l-innovazzjoni. Kien dan li wassal biex it-tnejn ikun iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-istess kumpanija blan li jaħdmu flimkien fuq ideat li jmexxu l-qoddim l-innovazzjoni f'pajjiżna. Skont Woods, Malta għandha dak kollu possibbli biex tkun pioniera. Għandna l-fondi tal-Unjoni Ewropea, għandna infrastruttura tajba, għandna nies aħna ġifri il-professur Deboni jitkellem fuq dal-affarijiet 40 sena jikkrea odot kif ngħinu l-tfal, l-żgħażagħ u l-executives tagħna biex ikunu kreattivi. Mela għandna l-foundations aħna u għandna l-skills u għandna l-ispazju. Li Malta tkun pioniera tal-innovazzjoni mhix xi ħaġa ġdida. Jekk mur fi żmien it-tempji megalitiċi dik kienet l-ewwel innovazzjoni, l-ewwel rivoluzzjoni innovattiva fl-istorja tad-dinja. Dik ġrat ġo pajjiżna. It-tempji kif taf inti huma innovazzjoni. Dik kienet l-ewwel rivoluzzjoni tal-innovazzjoni fid-dinja. U dawk saru mill-antenati tagħna f'dan l-ispazju. U nemmen li llum Malta titterġa' tilab dak ir-rol on a global basis ġifieri. Il-Ministru Bartolo enfasizza li hemm bżonn li żgħażagħ jagħmlu dak li jieħdu gost jagħmlu, filwaqt li kritika s-sistema edukattiva minħabba li hija one size fits all. Għaldaqstant saħaq li din is-sistema trid tkun waħda flessibbli. Filwaqt li hemm bżonn li nnuru passjoni f'dak li nagħmlu.